Inkredibilment, l-Ena Malta pprovat tiġġustifika tuħ tal-provvista tal-elettriku għal 28 darba fuq medda ta' 60 biss. Hekk sostniet il-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji fi stqarrija fejn insistiet li Malta trid tibda b'serjetà kbira tippjana għal ġenerazzjoni ta' enerġija bbażata fuq produzzjoni lokali grazzi għal fost l-oħrajn sorsi rinnovabbli. Il-Kamra tal-SMI saħqet li r-raġuni dwar dan il-tuħ kontinu fil-provvista tad-dawl li tat l-Ena Malta iċ-ċaqliq tal-provvista fil-maġġor parti tagħha lejn żoni residenzjali. Nuqqas ta' bilanċ meta wieħed jikkumpara l-provvista ma' żoni turistiċi, konsegwenza tas-sitwazzjoni li pajjiżna jinsab fiha kawża tal-COVID-19. Il-Kamra sostniet li din ir-raġuni hi waħda razzjonali għax skonti anqas ma jkun hawn turisti f'pajjiżna, anqas ikun hawn talba b'dan il-fatt suppost isarraf f'anqas tuħ fl-elettriku. Dan fil-waqt li reġgħet insistit fuq l-appell li għamlet f'Jannar li ġara darba ma jsirx investiment serju f'dan il-qasam fid-dawl il-popolazzjoni tal-Gżejjer Maltin kull ma jmur qed tiżdied u li qed jiżdiedu l-karozzi tal-elettriku, id-distribuzzjoni tal-provvista tal-elettriku se tispiċċa arku bteha. Il-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji saħqet li hu inaċċettabbli li l-kumpanija tal-enerġija lokali qed taħdem management by crisis. Apparti il-fatt li b'mod konsistenti għal dawn l-aħħar snin, Malta ġiet ikklassifikata fost lanqas pajjiżi eco-friendly fl-Ewropa. Għaldaqstant, il-Kamra appellat lill-Gvern u lill-Ena Malta biex jieħdu din is-sitwazzjoni b'serjetà kbira u mhux ikomplu bl-status quo ta' skużi u nuqqas ta' interess li jwassal biss għal diskors fieraħ. Dawn il-proposti, komplet il-Kamra, m'għandhomx jibqgħu jaqgħu fuq widnejn torox ħalli ma jibqgħux jinħlew il-miljuni ta' euro għad-detriment tal-familji Maltin u Għawċin.